Iktar minn kwart tal-ħaddiema fis-settur tal-catering bidlu x-xogħol minħabba l-paga li kienu qed jitħallsu. Dan ħareġ minn stħarriġ li sar mill-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering fejn parteċipaw 121 ristorant li jimpjegaw madwar 2000 impjegat fuq bażi full-time u part-time bejnietom. Dawk li rispondew saħħu kif persentaġġ kbir ta' talent f'dan is-settur qed jintilef hekk kif il-ħaddiema qed jażlu li minflok imorru jaħdmu f'kumpanija ta' iGaming u l-bejħ tal-proprjetà. L-iktar impjegati li jaħdmu fil-catering bl-inqas paga huma dawk li jnatfu, kemm dishwashers u anke cleaners. Hekk kif bħala medja jitħallsu inqas minn 14,500 euro fis-sena. Wara jom jiġu l-waiters u l-koki paga ta' bejn 14,500 euro u 19,200 euro fis-sena. Chefs ta' grad ola jitħallsu iktar b'medja ta' bejn 15,600 euro u 31,200 euro. U l-kok li jmexxi r-ristorant jiġifieri l-head chef jitħallas medja ta' bejn 27,600 euro u 40,000 euro. Minna l-oħra, managers ta' ristorant jitħallsu medja ta' bejn 19,200 euro u 34,000 euro fis-sena. Bil-istess survey, ir-riżulta li l-ħaddiema kollha fil-catering jieħdu medja ta' 3,600 euro addizzjonali f'tips kull sena.